Riżultat ta' sensiela ta' fatturi fosthom il-previżjonijiet ekonomiċi internazzjonali xejn pożittivi fl-aħħar xhur kien reġistrat roħs fil-prezz internazzjonali taż-żejt. Jirriżulta iżda li dan ir-roħs ma kienx rifless fl-ispiża li s-sewwieqa f'pajjiżna qed jagħmlu biex jimlew it-tankijiet tal-karozzi tagħhom bil-petrol jew bid-diesel. Waqt li bejn April u dan ix-xahar il-prezz internazzjonali taż-żejt naqas bi 18%, bil-kontra f'pajjiżna il-prezz tal-petrol u tad-diesel żdied. Fil-fatt bejn April u Awwissu litru petrol żdied bi 3.5% waqt li litru diesel żdied b'1.5%. F'pajjiżna l-Gvern dejjem rabat iż-żieda fil-prezz tal-fjuwil ma' żieda fil-prezz internazzjonali taż-żejt. Madankollu aġenziji tal-aħbarijiet ikkwotaw nies mill-industrija taż-żejt jgħidu li terz biss tal-prezz tal-petrol fil-pompi jiddependi mill-prezz internazzjonali taż-żejt. Is-70% l-oħra tal-prezz tal-fjuwil huma marbuta ma' spejjeż li m'għandhomx jaqsmu xejn mal-prezz internazzjonali taż-żejt, bħal fost l-oħrajn piżijiet ta' vet u ta' taxxi oħra li jkunu deċiżi mill-gvernijiet ta' pajjiżi differenti. Skont studju tal-Gvern stess huwa kkalkolat li f'pajjiżna familja tikkonsma medja ta' 18 litru fjuwil fil-ġimgħa.